Kien qisu l-ħabta tal-ħamsinijat, innannu Agostino Darmanin kien ilu miftuħ diġa 30 sena ħa. Kien bin-negozju ta' żraben. Imsomma, skarpan meta l-papa ħadu fideħ. Min jaf kemm raxorti. Imsomma, iddevjajt. Kienet dik il-ħabta iva meta rrealizza li meta kellu l-inna ħajtu mbidlet ta' veru u kif ukoll, imma ma b'sarniex illi bħalma kibritlu l-familja, in-negozju kienet jikber ukoll. Aħna minna żgur illi bħalma rajna l-missierna Karmi għadil in-nies anke meta ġieli kun serjala, rajna kif għamilna biex nimxu fuq l-eżempju tiegħu. Tantu tant illi ftaħna ħanut kull wieħed ġewwa l-belt ftit toroq il-bogħod minn xulxin. U tiskanta, in-nies irħila tidħol il-belt tal-Anta Darmanin biex jixtru żraben għal xi okkażjoni jew għall-uniformi. Konna qegħdin nibnu familja oħra, familja oħra ta' individwi li fdawna, familja ta' kollegi li bħal l-aħwa kbirna flimkien. Iż-żmien għadda u l-ħanut Agostino Darmanin ta' żraben sar Darmanin Brothers, iktar tard sar Darmanin Footwear u l-istorja baqgħet tiżvolġi. Imma li baqa' fiċ-ċentru huwa din il-familja li bnejna flimkien. Edba ġenerazzjonijiet ta' kummerċ. Flimkien ma' erba' ġenerazzjonijiet ta' klijenti. Mit-sena ta' Darmanin.